Mela meta nitkellmu fuq il-quddiesa, m'aħniex nitkellmu biss fuq talb li aħna ngħidu waħedna jew flimkien jew inkella li jgħid iċ-ċelebrant f'isimna, imma qegħdin nitkellmu minn katina marbuta flimkien ta' imġieba bil-mod kif aħna ngħixu din l-esperjenza. Pereżempju nqumu bil-wieqfa, noqogħdu bil-qiegħda, noqogħdu għarkubtejna, niftħu idejna waqt ċertu mumenti. Però hemm ukoll mumenti ta' pereżempju purċissjonijiet fejn xi wħud mill-komunità jew inkella aħna lkoll nimxu minn post għal ieħor. U ovvjament il-quddiesa tibda propju purċissjoni. Ħafna nies jaħsbu li l-purċissjoni tibda mis-sagristija meta iċ-ċelebrant flimkien ma' dawk li se jgħinuh fiċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija li ngħidulhom ministri joħorġu mis-sagristija u jimxu lejn l-artal. Però naħseb jiena jaqblilna li jekk aħna naħsbu li l-liturġija tal-quddiesa tibda fil-fatt din il-purċissjoni tibda mhux mis-sagristija dik hija parti minnha, imma tibda mid-djar tagħna meta aħna nisimgħu lil Alla jsejħilna u nibdew inħejju ruħna bitweġiba għall-istedina li għamlilna Alla biex immorru fil-post qaddis tiegħu li huwa l-Knisja u tajjeb li nżommuha f'moħħna din il-ħaġa ara qegħdin noħorġu mid-dinja tagħna, noħorġu biex nidħlu fid-dinja tiegħu. Jekk noħduha b'dan ix-xebħ, meta aħna qed nidħlu fil-Knisja ara qegħdin noħorġu mid-dinja tal-ħajja tagħna ta' kuljum biex nidħlu fid-dar ta' Alla, it-tempju ta' Alla biex ngħixu sewwa sew din l-esperjenza divina. U allura il-purċissjoni tibda mid-dar lejn il-Knisja, imma mbagħad fil-Knisja tibda b'mod iktar solenni. Aħna nitkellmu fuq il-quddies kollu, imma b'mod speċjali il-quddies ta' Nhar ta' Ħadd fejn aħna bħala komunità imħeġġin ħafna iżjed. Aħna ngħidu obbligati imma imħeġġa min-naħa tal-Knisja biex aħna nieħdu sehem magħha f'din il-qima li aħna nagħtu lil Alla b'tifkira tal-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. U allura tibda l-purċissjoni ta' dħul. F'ċertu okkażjonijiet solenni jintuża pereżempju l-inċens. L-inċens li mhux qiegħed hemmhekk biex sempliċement jagħti dera sabiħa, imma biex ifisser li t-talb tagħna xbiha li ġejja mill-Apokalissi, it-talb tagħna jitla quddiem Alla bħal inċens. Jitla il-fuq, il-fwar tal-inċens u fwar ifuħ, mhux fwar brieħa oħra, ma fwar ifuħ jitla bħal talb tagħna, Alla jilqa' l-offerta tat-talb tagħna bħal din l-offerta tal-inċens ifuħ qudiemu. U barra minn hekk, meta aħna nimxu fil-purċissjoni ta' dħul nimxu wara is-salib. Wara is-salib b'Ġesu, bil-korp ta' Ġesu imsallab fuq li huwa is-sinjal tal-fidi tagħna nistgħu ngħidu hekk. Aħna nimxu warajh, mexjin wara Ġesu imsallab bejn żewġ xemat li iwassalna imbagħad sal-artal. Id-dwal ma' ġenb is-salib ifissru anke il-fidi tagħna li resqitna lejn Alla għaliex ngħiduha kif inhi. Ix'inhi ir-raġuni għalfejn aħna mmorru l-quddiesa jistgħu jkunu differenti, diversi, u mhux bilforsi jkunu l-aħjar raġunijiet, imma l-fatt li aħna qegħdin hemm diġà huwa grazzja kbira ta' Alla. Jiena ma rrifjutajx din is-sejħa l-fidi tiegħi ssimbolizzata anke fix-xemat li jimxu mas-salib u anke fix-xemat li jkun hemm fuq l-artal, din il-fidi li waslitni biex inwieġeb għas-sejħa mimlija mħabba ta' Alla u nersaq lejh fit-tempju tiegħu u se nersaq iktar qrib issa lejn l-artal li huwa is-simbolu ta' Kristu, il-post il-qaddis. Ta' min forsi wieħed hekk jiġbed daqsxejn l-attenzjoni kemm għandna nirrispettaw il-post fejn hemm l-artal. L-artal li minnu nnifsu huwa simbolu ta' Kristu, mhux gredenza biex impoġġu l-affarijiet fuqha jew inkella xi biċċa amara oħra, imma huwa proprju simbolu ta' Kristu għalhekk il-Knisja tirrakkomanda li jkun kemm jista' jkun nadif mingħajr ħafna affarijiit fuqu biex jidher u li jispikka bħalma jispikka Ġesu fil-ħajja ta' dawk li jemmnu fih. Imbagħad x'in naslu ħdejn l-artal insellmu il-kurċifiss li hemm qrib l-artal. Nerġgħu nsellmu il-Ġesu li huwa l-qofol tal-fidi tagħna, dak li aħna nemmnu fih, dak li aħna qegħdin nħossu li jiġbidna biex niċċelebraw il-misteru tas-sagrifiċċju tiegħu tal-għotja tiegħu fuq is-salib. Insellmu l-kurċifiss din l-għotja divina u lill-artal billi anke imbusuh nivveneraw l-artal billi imbusuh, ma mbusux id-dvalji ta' fuq, ma imbusu propju l-artal jekk jista' jkun il-ġebla tal-artal
biex aħna nuru l-venerazzjoni tagħna lejn Ġesu li hu l-altar li huwa iktar il-qudiem se jsir ukoll il-ħaruf permezz tas-saċerdozju simbolizzat u li jidher ċar fis-saċerdot li qiegħed jiċċelebra. Imma mhux biss imbusuh u nsermulu, imma wkoll ninċensawh. Niftakru li l-artal huwa ikkonsagrat. Huwa konsagrat midluk biż-żejt tal-griżma bħalma huma midlukin biż-żejt tal-griżma ħafna mill-knejjes tagħna bħalma aħna midlukin biż-żejt tal-griżma kemm fil-magħmudija u kemm fil-griżma tal-isqof aħna stess. U din il-konsagrazzjoni tfisser li dan il-post, dan l-artal mhuwiex proprjetà tagħna il-bnedmin imma huwa proprjetà ta' Alla. Alla qed jinqeda bih biex lilna jwasslilna lilu nnifsu għalhekk aħna induru miegħu u ninċensaw. Kif iktar il-qudiem mbagħad fl-offertorju mhux biss ninċensaw lilu l-offerti ma ninċensaw il-komunità nisranija kollha. Għaliex hija fil-fatt tidher hija tempju ta' Alla l-komunità nisranija li tidher fil-bini tal-Knisja. Din il-venerazzjoni hija importanti għax lilna għandha iddaħħalna f'dak li għedna fl-ewwel waħda minn dawn il-riflessjonijiet tagħna fuq il-liturġija f'dak li hu ta' Alla. Il-qdusija din l-esperjenza li aħna rridu ngħixu flimkien ma' Alla f'dawn il-momenti tal-quddiesa hija simbolizzata wkoll f'din l-offerta ta' nċens li aħna nagħmlu lil Alla meta nivveneraw il-kurċifiss u l-artal fil-bidu tal-quddiesa.